Dilettanti tal-festi jinsabu rrabjati ferma l-istazzjon tal-Partit Laburista 1TV għal fatt li fl-iskeda tas-sajf ġew jaqgħu jqumu mill-festi Maltin u mar sar l-ebda programm dwar il-festi. Dan jikkuntrasta ferma l-iskeda ta' Net Television li din is-sena se jxandar 16 il-festa fit-trasmissjoni diretta kemm il-qudiesa tal-festa filgħodu kif ukoll il-festa ta' barra filgħaxija. Id-dilettanti li tkellmu ma naqalulna li fil-każini tal-Banet kulħadd kelma waħda. Tal-wan ġew jaqgħu jqumu, oħrajn ma qadux lura milli esprimu r-rabja ċ-Chairman tal-Midja Laburista Jason Micallef u ftaħru li marru Kastilja biex jirrappurtawh lil Prim. Ma jmissux jistħi basta jinqeda bina ċelebrazzjoni tal-Valletta 18 imma fuq il-wan insewhom il-festi. Jidher li l-kwistjonijiet bejn id-dilettanti tal-festi u l-istazzjon tal-Partit Laburista bdew f'Ġunju, ftit wara li tħabbar li Net Television kien se jxandar festa kull nhar ta' Ħadd u ġieli anke tlieta f'ġimgħa waħda. Persuni involuti f'organizzazzjoni tal-festi u li huma wkoll attivi fil-Partit Laburista marru jilmentaw ma' Roberto Francalanza, wieħed mid-diriġenti ta' 1TV. Meta raw li kollox waqaf fuq widnejn torox kitbu lis-CEO tal-Partit Laburista Randolph De Battista, iżda dan ħasel idu u batom għand Jason Micallef. Wara diversi ilmenti mat ta' deputati laburisti u kandidati jidher li Jason Micallef kellu jirreaġixxi iżda jidher li jiżjed infurja id-dilettanti tal-festa milli tom raġun. Dan għaliex dawk li resqu l-ilmenti wasal għandhom il-messaġġ. Meta l-gvern itina l-flus bħalma jagħti lil PBS nagħmlu dawn il-programmi fuq bażi nazzjonali. Dawk li ilmentaw ma' Kastilja tennew li jekk in-Net sabu l-flus biex jagħmlu forċina kif tal-wan mhux kapaċi jagħmlu l-istess. Iffaċċjati b'din il-kritika qawwija mill-partitarji laburisti dilettanti tal-festi ta' Kastilja ordnaw lil Jason Micallef biex jagħmel xi ħaġa. Iżda Micallef bħas-soltu għamel ta' rasu u biex jisfida lil Kastilja waqt li jipprova jalaq ħalq dawk li kienu qed jilmentaw li l-istazzjon 1 mhux kapaċi jagħmel programm tal-festi, żied bi ftit il-ħin tal-programm tal-Marċi fuq One Radio nhar ta' Sibt wara nofsinhar. Madankollu dan hu ferm inqas minn dak li qed jagħmlu l-istazzjonijiet Net Television u Net FM fejn nhar ta' Ħadd tiftaħ l-iskeda ta' Net FM bil-programm Marċi u Bandalori bejn is-6 u s-7 u kwarta filgħodu. Fit-8 u nofs tibda l-qudiesa tal-festa fit-trasmissjoni diretta fuq Net Television. Tard wara nofsinhar tibda x-xandira live fuq Net Television u tibqa' sejra sa wara l-11 ta' bil-lejl. L-istess festa terġa' tiġi ripetuta f'nofs il-ġimgħa fuq Net Television.